Fost li kellu l-attivitajiet imtella waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Malta International Food Festival kien hemm preżenza wkoll tad-Direttorat għad-Drittijiet tal-Bniedem minn fejn qed titella kampanja edukattiva. Fil-fatt id-Direttorat qiegħed titella kampanja bilan li twassal għal aktar għarfien dwar kulturi oħra, festival li umoni b'40 kċina differenti u li qed jattira mijiet ta' Maltin għaw ċinu turisti ta' kuljum. Il-kap ta' taqsima interkulturali u kontra r-razzizmu fiħdan id-Direttorat Alex Tortil tkellem dwar il-mod uniku li bih il-kulturi jiltaqgħu flimkien permezz tal-ikel. F'dan il-festival qed naraw rappreżentanti ta' ħafna pajjiżi illi ġew flimkien biex jagħmlu showcasing tal-ikel tagħhom u kulħadd jieħu gost jara il-kulturi flimkien. Id-Direttorat ħaseb illi jkun xi ħaġa sabiħa illi namlu stand bil-kull komunitajiet tal-migranti Maltin illi tal-migranti barranin illi flimkien jistaw juruna mod anke interessanti li jifmu kulħadd kif nibnu l-integrazzjoni f'pajjiżna. Segretarju parlamentari għar-riformi u l-ugwaljanza Rebecca Buttigieg żaret din l-inizjattiva li qed titella fuq il-fusus tal-Furjana minn fejn saħqet dwar il-politika tal-Gvern favur l-integrazzjoni tal-komunitajiet. L-irwol tagħna bħala Gvern hu illi inkomplu nippromovu l-politika tal-integrazzjoni u xaw nisbaħ li żewweġ il-komunitajiet u l-kulturi differenti mal-ikel. Għal daqstant bħala Gvern aħna ħassejna l-importanza nkunu preżenti f'attività bħal din fejn ġibna flimkien komunitajiet differenti fejn qed nippromovu l-kulturi tagħhom fl-istess waqt li qed naraw li kulħadd jista' jgħix flimkien soċjetà li tkun ta' benefiċċju għal kulħadd.